From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba. Nilqakom mal-quddiesa tal-lum immexxija minn Patri Vince Mikallef, provinċjal tal-Ordni Dominikan f'Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nsellem lil kulħadd jew ningħaqdu flimkien biex nibdew dina l-quddiesa billi narfu l-ħtijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Int li kollok tiba il-qajt il-foqra u l-mitimbin mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li sejjaħt madwarek li l-bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li wet il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għalija mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Il-ħarsin tar-Randan imqaddes mulej jimla li ruħna bil-ferħ. Nitolbuk biex bis-sem sieħ tagħna fil-misteru tal-għajt nitennew bil-frott kollu tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ożea. Imxi, ħanerġgħu lura ant il-mulej, għax huwa tertaqna imma se jdewwina. Sawwat imma se jinfaxxalna l-ġrieħi. Wara jumej jerġa' jagħtina l-ħajja, u mbagħad fit-tielet jum jerġa' jqajjimna sabiex aħna ngħixu qudiemu. Narfu l-mulej u nfittxu narfu iżjed, daqskemm hu żgur is-sebħ hekk il-ħruġ tiegħu. U jiġi bħalma tiġi fuqna x-xita, bħax-xita imħawra illi ssaqqi l-art. U x'naqbad nagħmel bik jien, Efraim? X'se naqbad nagħmel bik, Ġuda? It-tieba tagħkom qisha sħab tal-għodwa, tixbaħ lin-nida li tinxtorob kmieni. Għalhekk inġartom jien il-profeti u bi kliem fommi qtilthom u l-ħaq tiegħi joħroġ qisu d-dawl. Għaliex jiena t-tieba rrid, mhux sagrifiċċju, li tarfu lil Alla rrid, mhux vittmi maħruqa. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Jiena tieba rrid mhux sagrifiċċju. Jiena tieba rrid mhux sagrifiċċju. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek, ħassar ħtijieti, aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien
Jiena tieba rrid mhux sagrifiċċju. Għax lilek ma joġbokx is-sagrifiċċju, noffrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u qal il-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina, ma twarrabiex inti o Alla. Flimkien, jiena tieba rrid mhux sagrifiċċju. Għamel il-ġid lil Sion fi tjubitek, erġa' ibni il-ħitan ta' Ġerusalem, imbagħad tilqa' bil-qalb il-vittmi xierqa, sagrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuma. Flimkien, jiena tieba rrid mhux sagrifiċċju. Illum la twebsux qalbkom, iżda simgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu imaqdru lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabola. Żewġ irġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu. U Alla, niżikħar li minix bħal bqija tal-bnedmin, ħalliela, inġusti, żinja u wkoll bħal dan il-Pubblikan. Jien insum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas l-għexur ta' kull ma indaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wieqfa fil-bogħod anqas biss rid jerfa' għajnejh lejn is-sema, imma beda jħabbat fuq sidru u jgħid: O Alla, ħenna lija għax jiena midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux l-ieħor niżel id-dar iġġustifikat, għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Imxi ħanerġaw lura għand il-mulej għax huwa tertaqna imma se jdewwina u jsawwat imma se jinfaxxa il-ġrieħi. Hekk bdejna il-qari mill-ktieb tal-profeta Hosea hija stedina għalina speċjalment f'dan ir-randan li hija mixja ta' konverżjoni, mixja ta' bidla fil-ħajja tagħna spiritwali. Il-fiduċja tagħna falla. Huwa forsi kultant naraw qiebes magħna imma huwa lest biex idewwina. Il-randan illi fih 40 ġurnata issa qed noqorbu għat-tmiem ta' dan ir-randan. Mhux se nibqgħu fir-randan imma aħna qed nippreparaw ruħna biex inkunu nistgħu niċċelebraw il-qawmin ta' Ġesu u wkoll il-qawmin tagħna. U għalhekk trid issir bidla. Jekk ma ssirx bidla, ir-randan għalina ma jkollux sens. U għalhekk naħseb illi il-parabola li jgħidilna Ġesu illum skont il-Vanġelu ta' San Luqa jgħidilna kif għandna nitolbu. Ġabilna żewġ irġiel, it-tnejn talbu. It-tnejn għandhom l-istess Alla, imma l-mod kif talbu huwa differenti. Wieħed imkabbar bih innifsu u l-ieħor umli. Ma smajniex din is-silta biex aħna niġġudikaw,
biex naraw minu it-tajjeb u minu il-ħażin, imma silta aħna smajnija biex inħarsu lejn anfusna. Aħna rridu nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza tagħna u mhux ta' ħadd ieħor. U għalhekk kif aħna nitolbu? Bħala ewwel wieħed bl-umiltà illi narfu il-ħtija tagħna, narfu in-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Jew bħat-tieni wieħed illi kien imkabbar bih innifsu, illi kien jara lilu nnifsu perfett. M'hemmx għalfejn jitlob maħfra għax ma għamilx id-dnub. Kif se nġibu ruħna fit-talb? L-umiltà hija ċ-ċavetta tal-virtwijiet kollha. Anki biex inħobbu, jekk ma nkunux umli ma naslux biex inħobbu tassew. Forsi inħobbu b'interess, inħobbu biex inkunu maħbuba, inħobbu għax se nekkwistaw xi ħaġa, inħobbu biex nidru sbieħ quddiem ħaddieħor. Imma l-umiltà iġġanna nħarsu lejn anfusna, naċċettaw lil nfusna. Aħna għandna ħafna doni, ħafna kwalitajiet, imma għandna wkoll difetti. Għalhekk l-umiltà fit-talb hija importanti. Ila li aħna inħarsu lejn Alla kif qalilna il-profeta Osea illi lest biex idewwina, lest biex jinfaxxanna il-ġrieħi tagħna. Għalhekk jew nitolbu lil Alla biex aħna wkoll bl-umiltà kollha fit-talb insibu is-serħan tagħna falla. Nagħmlu issa it-talba tal-komunità. Nitolbu lil Missier il-ħniena biex jeħlisna mill-ħażen kollu tagħna u jagħtina qalb ġdida u joħloq fina ruħ ġdida aħna u ntennu flimkien. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Għal-Ministri tas-Sagrament tal-Maħfra biex ikunu strumenti tal-ħniena tiegħek li terfa' lill-bniedem mill-miżerja tiegħu nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Għal min hu mkabbar bih innifsu biex jifhem li inti tniżżel lis-setana minn fuq it-tron tagħhom u tolli iċkejknin nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Għal min iħossu midneb biex jintela bil-kuraġġ li l-umiltà tiegħu twasslu żgur biex jaqla il-maħfra u s-sliem nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Għalina biex nitolbu bl-umiltà ħalli inti tagħtina d-don ta' fidi fik u ma nafdawkx aktar fuq kemm nagħmlu opri tajba nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Mument ta' skid biex aħna wkoll nofru t-talb personali tagħna. U Alla Missier il-ħniena, aħna nberkuk għax nafu li inti qatt ma tinsa t-tieba tiegħek u taħfer irtijiet ta' wliedek li jersu quddiemek sobina u nidma. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob lil-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Intu Alla bil-grazzja tiegħek issaffi r-ruħ u l-qalb tagħna biex nersqu kif jixraq għall-misteri qaddisa tiegħek. Amen nitolbuk li aħna u nirċevuhom minn għandek bis-solennità kollha irrodulek il-qima tagħna fis-sewwa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irrodulek ħajr. Inti ridna rrodulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb. Ħalli hekk aħna l-mitimbin inrażnu fina id-drawit ħżiena u ngħinu l-ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja bl-għad tal-anġli aħna infaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati ħajr ħobs, radlek il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċogon tagħna li tolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisof tagħna Charles, mal-Isof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjew issa nitolbu bl-istess talba li tallimna minn Sidna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek il-ħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għattija jislimu l-għaqda li jintrid fiha inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom U miegħek ukoll. ejjew nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet ta' dinja, ħenni naħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisodix u titħol taħt is-saf tiegħi, iżda jitkelma waħda u ruħi tkun infejqa. Inġissem u d-dem ta' Kristu, ħarsuna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla ħanin, int qatt ma tieqaf tagħtina l-misteri qaddisa tiegħek biex twassalna l-perfezzjoni. Għamil li aħna niċċelebrawhom bil-qima kollha ta' qalbna u nagħlgħu dejjem fidi sieħa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll.
Iberikom Alla li jista' konnos, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-ħames doni li Dunkarm jitlob għalihom fl-innu Malti, id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-slim, huma doni li ġejjin minant il-mulej. Għax Dunkarm jallimna nitolbu għati kbir Alla. Id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-slim. F'din it-tielet riflessjoni tiegħi f'dan ir-randan nixtieq li naħsbu ftit fuq id-don tas-saħħa. Aħna mal-ewwel meta naħsbu fuq is-saħħa niftakru fis-saħħa fiżika, imma hemm ukoll is-saħħa psikoloġika, is-saħħa spiritwali. Kelma oħra sabiħa tas-salvazzjoni li ġabilna Ġesu bil-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet hija l-kelma saħħa, salus. U allura il-kelma salvazzjoni hija propju l-istedina li aħna ngħixu is-saħħa b'mod sħiħ, is-saħħa fiżika li jiena nieħossib tiegħi nnifsi u anki ta' ħaddieħor, is-saħħa psikoloġika li jiena nieħu ħsieb it-tranquillità ta' moħħi, is-safa ta' qalbi u wkoll ngħin il-ħaddieħor, speċjalment min ikun f'diffikultà, speċjalment f'diffikultà kbira tas-solitudni. Imma hemm ukoll is-saħħa spiritwali l-aħwa. Aħna wkoll nitolbu biex bħala poplu ikonna wkoll mhux biss is-saħħa fiżika individwali, imma wkoll ikonna s-saħħa bħala nazzjon, ikonna l-futur fit-tul, is-saħħa wara kollox hija dik li l-ħajja tiegħek tagħmilha sabiħa. Aħna ngħidu waħed mill-ikbar doni kbar huwa s-saħħa. X'jista' ħafna minna jgħidu li jkollok kollox imma ma jkollokx is-saħħa. Meta iżdur xi ħadd l-isptar tifhem is-saħħa kemm hija importanti. Ġesu ġej fostna f'dan ir-randan u f'dan lejt imqaddes bħala t-tabib tar-ruħ. U allura hemm bżonn aħna naċċettaw li għandna bżonn it-tabib, allura nifhmu li f'xi aspetti tal-ħajja tagħna aħna morda, imma waqt li nitolbu d-don tas-saħħa, nitolbu wkoll li pajjiżna ikollu l-futur. Jiena waqt li nitlob għad-don tas-saħħa lina, nitlob ukoll għad-don sabiħ tal-ulied, skont kif Alla jrid, skont iċ-ċirkostanzi ta' kull wieħed waħda minna. Imma nifhmu li l-kultura tagħna li l-tarbija twennisa u tilqaħħa hija kultura sabiħa li tassigura s-saħħa tal-poplu tagħna. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma tal-btana ħelesejna u għafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima urina l-intijom għalik isma tal-btana dak li twilet għalina rrid ikuni ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna drubitna, ħarisna min-nar tal-infen u l-ġenna l-irbi kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Se nimmeditaw il-misteri tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar sitna Marija li kellha tkun Alla. Missinna li jinti bismawiet jitgħaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti Omm għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna drubitna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna li rbikolna, speċjalment dak li għandha bżonn tal-ħnina tiegħek. Fit-tieni misterju nikkonsidraw li Sitna Marija iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li inti bismawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirig il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijom, Malik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna drubitna, ħarisna min-nar tal-fen u l-ġenna li rkollna, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħinna tiegħek. Fit-tielet misterju li konsidraw meta sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missinna li inti bismawit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun id-drittin kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatin għallum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijom, Malik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna drubitna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna li rkollna, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misterju meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missinna li inti bismawit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun id-drittin kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jom għalik isma tal-btana, dak li twiled għalina rrit ikun ibn tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbi kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misterju meta Sittina Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missinna li jinti bismawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun nitritint kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina li intijom għalik isma tal-btana dak li twilet għalina rrit ikuni bentijak bħanna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubitna, ħarisna minna tal-infen u l-ġenna l-erwi kolla, specialment dak li għandhom bżon tal-ħinra tijak. Inselmu lil-Marija. Snima lik sultana, om tal-ħnina, ħajahlewa u tamatana. Snima lik li lek inajtu għali xaħna turufnatu li teba, li lek nitnidu aħna rirnibku nolfu fejdana l-wita dmuħ. Eja mela avukata tana, dawk l-għajnejn tijak tal-ħnina, urina waradana turuflament, lil-Ġesu frottimbirek tal-ġuftijak, u ħanina, u pija, u helwa, u Verġini Marija. Għal-intenzjoni tal-Papa, missinna li jindi bismawid, jitgħaddes ismek tiġi saltnatek ikun nitritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Snima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmija kim birka jindi fossi nisam bereg il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lil-Missier u lil-Niben u lil-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, Jistriħu huma fil-paċi. ammen. Mulej ħnina. Mulej ħniena, Kristu ħnina. Kristu ħniena, Mulej ħnina. mulej ħniena, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier eternalla. ħenna lina, Ibenalla li bdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu għaddisalla. ħenna lina, Trinita għaddisa alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Ommalla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqal. itlob għalina, Xebba li tistoq kull ima. itlob għalina, Xebba li tistoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-fertan. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Sant. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' lavorju. itlob għalina, Dar ta' dem. itlob għalina, Arka ta' rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob għalina, Kewba ta' filodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Kien tal-mitimbin. itlob għalina, Faraġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-Anġli. itlob għalina, Sultana tal-Patriarki. itlob għalina, Sultana tal-Profeti. itlob għalina, Sultana tal-Apostli. itlob għalina, Sultana tal-Martri. itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-Verġni. itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana imnisla minn l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rużarju Mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-Familja. itlob għalina, Sultana tal-Paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisa Ommalla. biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk
li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla li tolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fosil tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Sini Malik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġi Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. San Giuseppe Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li bdani s-sagrament tal-ħaġeb għalittinna tifħira tal-passjoni tijak, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tijak, ek li nħossu fina bla eda dak li repetinna l-fidwa tijak, inti li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka il-kbirom talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.